Jien ma narax il-politika minn lenti tan-numri. Naħseb ikun inġust, naħseb li ma jkunx dak li l-Maltin u l-Awċini jridu. Jien irid inwassal messaġġ u l-messaġġ hu li l-Partit Nazzjonalista bil-mod ġdid ta' kif se nagħmlu l-politika kapaċi jkun gvern alternattiv. Mill-oppożizzjoni jrid jagħmel il-ħajja tan-nies aħjar u mill-gvern irid ikun kapaċi jagħmel aktar. Dan hu l-appell li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għamel waqt il-programm Xarabank il-ġimgħa filgħaxija. Matul il-programm Xarabank il-preżentatur Peppi Azzopardi staqsa lil Adrian Delija dwar diversi temi, partikolarment dwar l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Se terbaħ l-elezzjoni, dik id-domanda kienet. Jiena minix fost l-affarijiet kollha li qaluli li jiena profeta, però żgur illi x-xogħol tiegħi jikkonsisti li l-Partit Nazzjonalista fl-4 snin u nofs li ġejjin għandu jippreżenta ruħu bl-aqwa mod possibbli quddiem il-poplu Malti bl-umiltà biex jippreżenta u jkun verament gvern alternattiv illi l-Maltin u l-Awċin ikun irriduh. Adrian Delija ġie mistoqsi wkoll dwar l-avviż legali li jitratta s-surrogacy u l-gamete donation fejn stqar li l-oġġezzjoni tal-Partit Nazzjonalista ma kienx dwar min għandu jkun il-ġenitur, iżda dwar il-proċess biex issir liġi. Aħna għamilna emenda biex il-gvern jaċċerta il-legal notice li għadda tkun konformi mal-liġi. Il-legal notice li għadda mhijiex konformi mad-definizzjoni tal-liġi. U l-gvern diġà irrikonoxxa għax sa l-bieraħ jew dal-għodu stess il-Prim Ministru tagħna fema di u qal li trid tinbidel il-liġi prinċipali. Ma jiex min ħajkun il-ġenitur. Assolutament m'hemm ebda issue min ikunu l-ġenituri. Imma bil-proċess tal-IVF u hemm tidħol issue ta' moralità u etika jekk fil-proċess ma jkun ebda ksur ta' etika jew morali u ċoe ma jġiex mittiefes id-dritt tal-embrijun u allura ma nilabux mal-ħajja, allura m'hemm l-ebda problema. Jekk inkunu qed nilabu mal-ħajja anka fil-bidu fil-konċepiment tagħha, allura l-Partit Nazzjonalista ħajqum bil-wifqa u ħajitkellem għal dawk li m'għandhomx leħen. Adrian Delija rrisponda wkoll dwar l-allegazzjonijiet li saru fil-konfront tiegħu. Jekk xi ħadd, xi awtorità, xi ħadd ikun min ikun illi jieħu l-iżbriga li jara d-dokumentazzjoni kollha u jsib oġġett wieħed minn dawk illi mingħajr ebda bażi allegaw li kien hemm u ċoe money laundering u prostituzzjoni ixini, oġġett wieħed, jiena nieħu r-responsabilità tagħha. U x'tagħmel tirreżenja? Nieħu r-responsabilità tagħha. Jekk għandek xi flus barra minn Malta tirreżenja? Kompletament minnu fih. Kompletament minnu fih. Għax m'għandix. Matul il-programm spikka l-entużjażmu tal-pubbliku fis-sala u ċabċib tappoġġa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.